turisti li jiġu jkunu erba' u jaqsmu pizza b'erba' min-nies. Waqt li kienet qed tiddibatti fuq l-Istazzjon Nazzjonali, id-Deputata Nazzjonalista Yves Borg Bonello iddikjarat li t-turisti li jiġu f'pajjiżna qegħdin jaqsmu pizza bejn erba' min-nies. Imbilli r-ristorant ikun mimli mhux neċessarjament sejjer tajjeb, għax mhux l-ewwel darba naraw turisti li jiġu jkunu erba' u jaqsmu pizza b'erba' min-nies. Dwar tali dikjarazzjoni One News iffaċċja lill-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa, iżda dan għażel li ma jweġibx id-domandi. Tistgħu tiffilmjaw li please. Inti temmen li t-turisti jaqsmu pizza bejn erba' f'Malta? Għarajna l-lum għamilna konferenza dwar il-Fond Soċjali Ewropew, ninsab kontent ħafna li kellna għaqda l-lum f'pajjiżna. Meta kien ippressat aktar fuq din il-materja wara li ħarab minn fuq il-post, Casa xorta għażel li ma jwieġibx id-domandi li għamilnilu. Temmen li pizza jaqsmu bejn erba' turisti? Twaqqafx il-lift please. Temmen li pizza jaqsmu bejn erba' turisti? Mistoqsija sempliċi. Bl-istess dikjarazzjoni mid-Deputata Nazzjonalista kien affaċċjat il-Kap Nazzjonalista Alex Borg innifsu li wkoll dlonka għażel li jaħrab minn fuq il-post. Inti temmen li t-turisti jaqsmu pizza bejn erba'? Grazzi. Temmen li t-turisti jaqsmu pizza bejn erba'? Aħna turisti ta' kwalità ħana raw. Temmen li t-turisti jaqsmu pizza bejn erba'?